B'investiment ta' 65 miljun euro li huma konfinanzjati minn fondi Ewropej se jkun qed jinbena mall ġdid f'Ras il-Ħanżir fl-inħawi ta' Kordin. Dan il-moll li huwa kbir daqs 4 grounds tal-futbol se jkun qed jiffaċilita l-immaniġġer tal-merkanzija. Dan tħabbal mill-Ministru għall-Infrastruttura Jien Borġ flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Trinzot Soppardi waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Borġ qal kif dan il-proġett huwa bżonjuż hekk kif permezz ta' dan il-moll il-ġdid se tkun qed tiżdied il-kapaċità ta' dan il-port li storikament u ekonomikament dejjem kien importanti għal pajjiżna. Huwa investiment ta' madwar 65 miljun euro, parti sostanzjali minnu ser nkunu qegħdin inġibuha mill-Unjoni Ewropea sabiex inżidu spazju ġdid daqs 4 grounds tal-futbol hawnhekk fejn wieħed jista' allura jopera cargo ro-ro terminal ieħor illi ikun qiegħed jippermetti anke illi nimmaneġjaw aħjar l-ispazji l-oħra fil-port il-kbir. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Trinzot Soppardi qal kif dan il-proġett importanti għall-infrastruttura marittima huwa parti minn proġett tal-Unjoni Ewropea tat-TEN-T Network sabiex taqqat aktar flimkien il-pajjiżi Ewropej. Benefika minn 23.9 miljun euro biex hawnhekk isir proġett ħalli nkomplu nkabru l-faċilitajiet ħalli ġo dan il-port inkunu nistgħu ikollna aktar attività u l-attività aktar ma tikber tkun tista' tinħadem mod aħjar. Dan il-proġett se jkun qed jikkumplimenta l-mollijiet li hemm f'dan il-port. Dan ix-xatt il-ġdid se jkun attrezzat b'konnessjoni għas-servizzi tal-ilma, elettriku u telekomunikazzjoni, sistemi tat-tifi tan-nar, provvista tal-elettriku tat-trailer bil-friża, sistemi tal-qoħar l-ilma tax-xita u tagħmir effiċjenti fl-enerġija biex idawwal il-moll. Apparti minn hekk f'dan il-proġett se jkun qed isir tħammil sabiex il-port ikun aktar aċċessibbli għal bastimenti akbar.